Il-Gvern ħabbar li d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi se jibni ground ġdid tal-futbol fir-Rabat b'investiment ta' madwar 4 miljun euro. Dan grazzi għal ftehim storiku bejn il-klabs tal-futbol tar-Rabat u l-Imtarfa u l-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura. Permezz ta' dan il-ftehim, il-klabs tal-futbol tar-Rabat u l-Imtarfa se jkollhom il-grounds rispettivi tagħhom. Dan hekk kif bħalissa t-tim tar-Rabat u n-Nursery jokkupaw il-ground tal-Imtarfa u allura malli jinbena l-ground l-ġdid se jibdew jużaw lilu. Sussegwentament it-tim tal-Imtarfa ikun jista' juża l-ground tiegħu. One News tkellem mas-segretarji taż-żewġ klabs li esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal dan il-ftehim. Issa b'dan il-ftehim grazzi tal-Alla wasalna biex ikollna l-grounds tagħna. U t-tfal tagħna tal-Imtarfa jkunu jistgħu jiċċejnjaw u jilagħbu l-Imtarfa. Tal-istess ferma kien is-segretarju tal-klab tar-Rabat. Importanti u bħalissa qegħdin nużaw hawnhekk dal-kumpless jien hawnhekk żmien twil u morru fi ground ieħor u jidħlu l-Imtarfa minn Il-Ministru Jimborġ qal li dan il-ftehim intlaħaq bis-sosten tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol. Spjega wkoll id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi li se jaħdem fuq dan il-proġett bħalissa għaddej b'numru ta' xogħlijiet pubbliċi oħra ta' importanza. Dipartiment li għaddej minn ħafna proġetti wkoll ta' spazji miftuħa u oħrajn sportivi bħalmu għal Malta National Park u proġetti oħrajn. U allura huwa entità li għandha ħafna x'tagħmel u sidniela proġetti oħra fuq il-lista. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri faħħar il-kooperazzjoni bejn l-entitajiet kollha tal-Gvern biex dan il-ftehim sar realtà. Il-Ministru Ġulja Farrugia Portelli tenniet li l-isport hija l-lingwa li taqqat lil kulħadd u spjegat li kull sena il-Gvern joħroġ mal-75,000 euro f'kuntratti biex it-tfal tal-Imtarfa jingħataw it-taħriġ sportiv meħtieġ fi grounds u spazji differenti. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima tenna li l-Gvern kommess li jkompli jwettaq il-wedid sportivi tiegħu fil-waqt li jibqa' jaħdem biex irawwem kultura sportiva sa min età żgħira.